Il-laqmijiet spiss iservu ta' identità parallela għall-ismijiet propji tagħna u jistgħu jiġu f'bosta għamliet, minn uħud deskrittivi sa oħrajn li huma saħansitra sarkastiċi. It-tim tagħna tkellem mal-Professur Charles Briffa dwar il-laqmijiet u l-kultura marbuta magħhom. Il-laqam fil-kultura Maltija huwa speċi ta' isem ieħor biex jidentifika lil dak li jkun. Imma mhux fuq livell personali għax meta jista' jkollok laqam għall-individwu. Pereżempju, nara wieħed. Sewa, nkunu jiena u inti nara wieħed għaddej u kollu daqsxejn mnieħru kbir. Ara mnieħru għaddej. Lajnilu laqam. Imnieħer żidnilu is-suffiss u tal-laqmijiet, għax aħna għandna s-suffiss u tal-laqmijiet fil-maskil, kif kienet mara imneħruwa. Is-suffiss jiġi huwa. Niftehmu? U dak ħloqnieh għall-okkażjoni, dak huwa laqam. Però u bagħad hemm il-laqam tal-familja. Jiġifieri xi ħadd mill-familja forsi mill-antenati min jaf minn meta, ikun kiseb laqam, hekk bħal dan li qed ngħidu. U dak il-laqam baqa' miegħu. Qed tifhem? U beda baqa' jintiret. Imma li hu importanti meta aħna nitkellmu fuq il-laqam tal-familja, illi dan għandu parti mill-identità soċjali. Jekk jien immur bil-Kirkara, sewa, u nistaqsi għal xi ħadd bil-laqam. U ngħid bħan nivvinta, mhux il-laqam, l-isem. Ġużi ta' Karla fejn joqgħod. Għala, bil-laqam. Niftehmu għali, bil-Kirkara hemm dak il-laqam ta' Karla, li kien il-laqam tal-ewwel President Malti li għandna, li kellna, Serenni Mamo, u n-nies ikun jafu għal min nitkellem. Allura il-laqam f'dan il-każ jingħata bażi soċjali fl-identità tan-nies. Huwa parti mill-kultura. Jien pereżempju xbart xi 17 minn 17 sa 20 kategorija ta' laqmijiet. Laqam jista' jkun mhux biex imaqdar, imma biex joħroġ. Jew xi sena, ċikku tal-petrolju pereżempju, niftehmu, jew ikun qed iservi biex juri bin xi ħadd, tifhem pereżempju it-tifel tal-maġġur. Ġieli jkun hemm laqam ta' tmaqdir, ċikka l-maħmuġa pereżempju. M'għandi ħadd f'moħħi biex niftehmu, imma huma l-maħmuġa pereżempju sibtu f'kemm ir-raħal jiena dawn. Hemm dawn l-affarijiet u mbagħad hemm anke dawk li jfaħru wkoll. Is-sinċier pereżempju, qed ifaħruh għax huwa sinċier, onest. Dawn huma parti mill-karatteristiċi. Eżempju ta' laqam li sibtu interessanti jiena huwa ta' Zibu. Zibu, hija kelma interessanti din il-kelma, hija ħaġa li l-għarusa fl-modi kienet tomod. Biex ħalqa ma jkunx jinten meta tersaq lejn l-għarus. Niftehmu, ġifieri għandha storja magħha. U din il-ħaġa kienet tkun magħmula mill-għasel ta', ġifieri kienet tkun sustanzjuża. U tarmi l-fwieħa għal meta tiltaqa' mal-għarus tagħha. Issa, għaliex wieħed kienu jgħidulu ta' Zibu? Għax kien iħejji din it-taħlita bl-għasel għall-għarajjes. Allura kien, ara, dan huwa marbut ma' xogħol tiegħu. Laqam ieħor pereżempju ta' belqa huwa fil-femminil għaliex il-maskil huwa iblaq. Iblaq, ibele, illi tfisser iswed
imħallat bl-abjad, imnaqqax bl-abjad. Dana iblaq l-iktar li jintuża fuq iż-żwiemel biex niftehmu. Imma meta jingħata bħala laqam ta' belqa pereżempju, hawnhekk qed jirreferi għal mara li jkollha xara irmiedi, jiġifieri jibda jsir gris. Allura isejħula belqa. Mhux bil-forsi ikunu qed jgħajruha, għax huwa terminu deskrittiv ta' belqa, u biex naturalment jibqa' jintiret. Ieħor forsi ta' tmaqdir. Xamina. Xamina tfisser tifla mqarba. Allura xi jkun ġara hawnhekk? Ta' tifla din ikunu semmewa jew laqmuha rajja xamina li hi. Aħna ġieli nużaw il-kelma xadina. Waw għandna xamina, ma u mbagħad tibqa' tikber dit-tifla u jibqgħu sejħula xamina. Allura mbagħad jibqa' jintiret dak. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.